Brillanti Musicals, kunnar narta ħamis fit-minja unops, dejjem fuq għan l-Europa t-esperienza mewġa ta' mart respiratorju u ħafna sistemi ta' s-saxha fatta pajizi għat jġildu blikra biex il u mal-kazi ta' influenza COVID-19 u mart respiratorju iħor. Report fil-Financial Times ta' tlieta għal kif Spanja u l-Italja u ma' fost il-pajizi li u mal aktar mill qutin e kif l isptarijiet ta' xomet jipruvaw ikampaw biex il u mal-influs ta' pazjenti. Min barra f'ċerti ċert reġuni ta' xom u koll reġaġin l, l bis mandatorju tal-maskri. Fi Spanjaż minn il-fessi li għaddew waslu għal żida ta' 75% tal-kazi ta' influenza fl aħħar ġimgħa tas-sena u hemm żida fir-rapporti ta' mart aktar serju fil-pulmun bħal pneumonia. Fl-Italja fl aħħar ġimgħatejn tal-2023 ġew rapportati ma' żewġ miljun każ ta' influenza COVID u mart respiratorju ieħor. Dan wasal biex ħafna sptarijiet b'mod partikolari fil-kapitali Ruma mhux jifdilhom spazju ta' sodot għal-pazjenti u san sitret eluf ta' operazzjoni postijiet li mumiċu rġenti. fil-kazi ġit reġistrata fil-ġermania, fejn l-autorita lokali ta' s pubblika publika għalet li l-mewġa tal-influenza uffiċalment bdit fil-11 deċembru, fil-waqt li fi Franza għaxa reġuni min 18 jinsabu fazi ta' epidemija. Fil-reġuni jitu kol ġit reġistrata zida fil-kazi ta' influenza u reta qolja ta', ta pejsuni kellum jiddahlu l-isptar. Uffiċali britanici u kol wissew li l-gbir għaduġej. Anki tfallet b b'mart respiratorju, tant li madwar l-Europa tkun irreġistrata zieda fin numru ta' tfall ta' taħt is-sena li qed ikollhom l-isptar minħabba bronkite. Ix-xahar li għadda ċentru Ewropew għall-Prevenzjoni u l-Kontroll tal-Mart wissa li l-infezzjonijiet respiratorji din ix-xitwa se jkunu aktar lil minħabba l-fatt li ħafna persuni jkollhom livell baxx ta' immunità, inkluża li xwarasnin snin ta' miżuri restrittivi u preventivi minħabba l-COVID dan il-mart kien naqassew. Dan l-istazzjon l fil-mart l l-professur Stephen Montfort dwar dak li għedt esperienza d-dinja bħalissa. Għetti jazbu ma d-dinja li l-iktar tlet viruses li għedt jaffetwa u n-nis u l-influenza li dis-sena t-idr li għana għarektar għawija mis-soltu. Varjanti tal-Covid par sen u JN1 u anki l-RSV l-għarispritri sinsi virus li ktar li għol għot li tfa l ta' min sena. Malta hija parti mid-dinja u anke pajjiżnu għamil qut minn dan il-Mart. F'Malta bħal postijiet oħra nidru li aħna mill-qutin, s'issa ma nidrux lum qutin postijiet perkażu bħal l-Italja jew Spanja. Imma e, għandna problemi, il-problemi qegħdin kemm fil-komunità u f'minu anzjan jew għandu problemi oħra ta' saħħa, ovvjament dawn nies qed l-isptar. Il-professur appella l-attenzjoni fejn jitħol il-mart respiratorju, specialment fejn jitħlu anzjani u persuni vulnerabli li jek juru ċertu sintomi ifitxu pariri mediċi. Mi inti kinti bnidem u kum għandek problemi, sakjem inti u li ta’ biftid deni u forsi milġuħ la u lem u għandek ftit sola, għandek xal fejt murant il-tabi, bissek la persistu. jippersistu. Prezzu baqa d-deni, inti għandek sintomi ġodda fejt ta' nifsek jow għattara xie skuzi bili koloriti. Jow jekk inti għandek xie mart iħor, per jazzu kellek bati bit-sokkord, bil qalb jow għandek xie tfal zarħafna, emmek un bat it-tabib qabel. U appella biex minna du ma t l vaċin kontra l-influenza. fil-waqt li fakkaru kol kif dawg vulnerabli għandhom jitlaqmu kontra l-coronavirus. F'postiet li jem afferta saħħa bħal isptarijiet u għak li għanna l-lipsu l-maskri. Bizdaw l-maskri għandhom u kol l-lipsu minn nies li għandhom sintomi perkazu għet jisollu solo għafna a li ma jmorrux per kazu xol, ma jmorrux inġabruf postit fjem ħafna nies. it ħagġa u koll importanti li jek inti bnidem vulnerabli tuqta t-tenta u daw la frajt. T-xop għaffarit sħan, vitamins, t-zom well hydrated, ma t-iksax għaffarit